Fl-Ewropa huwa stmat li hawn aktar minn 6 miljun persuna ibatu bid-dimensja. F'pajjiżna sa 25 sena oħra il-każijiet mistennija jirdoppjaw. Il-kondizzjoni tad-dimensja ġib persuna tgħix f'ħabs f'ġisimha stess fejn ma tibqax tiftakar l-aktar affarijiet essenzjali. Saħansitra persuna ma tibqax tiftakar uċuħ ta' nies u kif inhi relatata ma' dawn in-nies. L-iktar sintom importanti u l-ewwel wieħed li jidher ġeneralment huwa problemi fil-memorja riċenti dak li ġara sekondi ilu minuti ilu daw in-nies isaqsuk pereżempju jirrepetu ħafna l-informazzjoni ħafna drabi. Din il-kondizzjoni għandha impatt dirett fuq il-qraba ta' min ikun affettwat. Malta u l-Latvja għal kontrarju ta' pajjiżi Ewropej oħra ma jagħtux il-mediċina tad-demenzja b'xejn. L-uniku mediċini li għandna huma mediċini li naqsu daqsxejn il-progressività tal-kondizzjoni partikolari meta jaħdmu ma jaħdmux fuq kulħadd jaħdmu fuq xi 60% tal-każi, però fuq min jaħdmu jagħmlu differenza fil-kwalità tal-ħajja. Ħafna drabi pazjenti li jbatu mid-demenzja jingħataw mediċina kontra d-depressjoni, jiġifieri kalmanti. Iżda ftit huma dawk li jafu li l-kalmanti jistgħu jgħinu biex il-kondizzjoni tidħol aktar fil-fond u tista' ġġib ukoll il-mewt aktar kmieni. Il-maġġoranza tal-persuni li jbatu mid-demenzja f'pajjiżna huma residenti fid-djar tal-anzjani tal-gvern. Sfortunatament dawn il-mediċini jiswaw ħafna u mhumiex parti mis-sistema tas-saħħa dak li aħna nsejħu l-kartona roża u l-kartona safra sewwa ġifieri ma jnetawx b'xejn mill-awtoritajiet ċentrali. Jiswaw madwar €180 fix-xahar jekk tieħu skont kif inhu rakkomandat, u ovvjament €180 fix-xahar, €180 fix-xahar huma flus speċjalment meta tqis li din il-kondizzjoni siba ħafna fl-anzjani li għandhom introjtu limitat. Intant, għal aktar informazzjoni jew għajnuna fuq din il-kondizzjoni, wieħed jista' jċempel fuq il-helpline 22-08-1826 jew jirrikordi fiċ-ċentru tad-demenzja li jinsab fil-Fakultà tal-Farmaceutika fl-Università ta' Malta.